Viżibilment nervuż ħafna drabi jattakka li met jagħmillu d-domandi. Jirrepeti l-istess argumenti minkejja li d-domandi kienu tisaqsu għal affarijiet differenti. Din kienet l-imġiba tal-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi fl-ewwel xhieda li ta' fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, xhieda mimlija kontradizzjonijiet. Quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li bħala Prim Ministru qatt ma kien maraf b'xi abbużi fix-xiri taż-żejt mill-Ena Malta. Sostna li ma kienx jidħol fid-dettalji ta' kif kien jinxtara ż-żejt. Ma qatt kien hemm diskussjoni dwar xiri taż-żejt kif jinxtara. Imqar fuq item partikolari. Ma kienx hemm għalfejn li jsiru diskussjonijiet għal raġuni li xi ħadd ikun daħlilna xi suspett li l-affarijiet qed isiru ħażin. Imbagħad qal ukoll li ma kienx jaf lil George Farrugia u lanqas lil mara tiegħu. Iżda mument wara ammetta li hu kien jafa bħala impjegata ta' Mizzi Group u mhux bħala l-mara ta' George Farrugia. L-istess għal George Farrugia qal li ma kienx jafu u li ma kienx jaf li jagħti diversi servizzi b'xejn u rigali għal maratoni ġbir ta' fondi tal-Partit Nazzjonalista li tiegħu kien il-kap. George Farrugia jingħata proklama minn Lorenz Gonzi, proklama li ngħata bil-kundizzjoni li jikxef lin nies oħra involuti fl-iskandlu taż-żejt. Lorenz Gonzi ddefenda b'saħħa din id-deċiżjoni. Iżda qabel ix-xhieda tiegħu, is-Superintendent Paul Vassallo qal li lan tal-proklama ma kienx itlaħaq għax ma kien ħareġ xejn ġdid. U ma jidhirlix li ħarġu affarijiet li ma qalinniex li l-istata qalinna jew hekk. Kien hemm xi naħseb kien hemm xi istanzi fejn seta' volontarja xi informazzjoni u biex ikompli fejjem l-istorja tiegħu. Quddiem il-PAC Lorenz Gonzi qal li kien l-eks kummissarju John Rizzo li kien issuġġerilu għall-ewwel darba biex tingħata proklama. Iżda konfrontat bix-xhieda ta' John Rizzo, Gonzi kellu jammetti li dan ma kienx veru u kienu kummenti tiegħu li qajmu għall-ewwel darba il-possibilità ta' proklama. Għaddew 10 ijiem. Jien tajt il-kumment lit-Times u hemmhekk ħarġet l-ewwel hint, l-ewwel indikazzjoni ta' proklama. John Rizzo għamel l-affarijiet li qed taqra li inti qed taqra mill-mixjieda tiegħu. Sema b'dak li għatjina fit-Times. U ovvju mhux hu biss, imma anki l-avukati tal-persuna konċernata sema. Fil-PAC Gonzi ddefenda deċiżjoni li ttieħdet fl-2008 biex pajjiżna jibqa' dipendenti fuq il-heavy fuel oil. Dan anke jekk sentejn qabel kienet ittieħdet deċiżjoni mill-Kabinett li jaqleb għall gass.